Il-proġett tal-Power Station ta' Dellemara jinsab għaddej kif imwiet u kif ippjanat. Dan stqarru l-Ministru għall-Enerġija Konrad Mizzi waqt il-programm Sibt il-Punt. Il-Ministru Konrad Mizzi qal li fi żmien li ġej għandu jinħareġ ir-rapport tal-Awtorità għas-Saħħa u s-Sigurtà fuq il-post tax-xogħol. Madankollu huwa serraħ ras il-poplu li dak li kien diġà mwiegħed dwar saħħa fil-konfront ta' dan il-proġett se jkun qed isir. Il-Ministru għall-Enerġija spjega li l-proġett ta' Dellemara se jnaqqas il-mart respiratorju. Tajb li ngħidlek li permezz tal-gass il-carbon dioxide se jonqos bil-kbir, in-NOx, ġifieri in-nitrogen oxide se jonqos bi ftit inqas minn 80%, il-kubrit se jisparixxi kważi kompletament, il-fuel oil, il-heavy fuel oil għandu ħafna kubrit. Il-kubrit se jisparixxi għax vantaġġ għandek, ġifieri il-gass nadif ma fihx kubrit. It-trab tal-arja mill-heavy fuel oil għal-gass se jonqos bi kważi 92%. Il-Ministru Mizzi reġa' fakkar li dan il-proġett se jwassal tnaqqis fit-tariffi tad-dawl. Dan kollu qed isir f'kuntrast ma' dak li sar taħt Gvern Nazzjonalista, fejn f'dak li għandu x'jaqsam sorsi rinnovabbli il-pajjiż waqa' lura, l-emissjonijiet ma naqsux u l-pajjiż baqa' dipendenti fuq iż-żejt. Waqt l-istess programm kien mistieden il-perit Peter Zammit li min-naħa tiegħu jinsab fiduċjuż u ottimist għax l-istudji qed juru li l-proġett jista' jsir. L-istudji kollha qegħdin juru li l-proġett huwa fattibbli, li l-proġett